l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fir-residenza ta' San Vincenz de Paul għaddej xogħol kontinwu b'investiment tal-ambjent isbaħ u iktar komdu għall-anzjani. Dan ġie notat waqt żera li jagħmel qabel il-laqgħa tal-kabinett mal-anzjani il-Prim Ministru Robert Abela. Il-pjan ta' riġenerazzjoni hu mifrux fuq medda ta' 5 snin u sa issa sar rinnovar f'19-il sala. Fil-fatt waqt iż-żjara ġie notat tibdil strutturali importanti li jinvolvi spazji komuni, kmamar akbar u mamrin b'aktar kumdità għar-residenti u aperturi li jagħtu aktar dawl naturali. Dan apparti tagħmir mediku aktar modern fosthom sodod ġodda tal-elettriku u apparat ieħor li għandu x'jaqsam mal-kura diretta tal-anzjani. Matul iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru nnota li l-anzjani f'residenzi bħal San Vincenz de Paul jgħixu wkoll f'komunità li fiha jistgħu jibqgħu attivi u jgawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar permezz anki tal-aqwa servizzi tas-saħħa offruti lilhom. Akkumpanjat mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja, il-Prim Ministru Robert Abela żar ukoll ġnien ix-xewqat sbieħ, ġnien li huwa mirant biex jgħin persuni bid-dimensja li flimkien mal-eżis tagħhom jissoċjalizzaw u jżommu ruhom attivi. F'żoni differenti ta' dan il-ġnien hemm postijiet tal-qari, smieħ tal-mużika u ambjent sabiħ imżewwaq biex tieli. Il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Jorgen Sunes spjega lil Prim Ministru kif dan il-ġnien hemm karatteristika importanti li tqanaq lill-memorji u l-esperjenzi tal-ħajja tal-anzjani. Fil-fatt fiż-żona il-ktib tal-memorji wieħed isib stampi ta' avvenimenti tal-ħajja tal-imoddi dwar tradizzjonijiet u drawwiet Maltin u anke fuq l-ikel tipiku Malti fost oħrajn.